Ħarġa kulturali ta' klassi ta' studenti tinbidel f'Misteru. Dan huwa l-vjaġġ li ser naraw fil-Misteru tal-Għoġol Tad-Deheb, film bil-Malti għall-familja Kollha li se jibda jintwera fiċ-ċinema mill-ġimgħa 15 ta' Diċembru. Il-film ilu jinħadem għal dawn l-aħħar xhur u news iltaqa' mal-atturi prinċipali ċkejknin li se jieħdu sehem f'dan il-film. Fosthom Mansweto illi fissritilna kif il-film huwa bbażat fuq artiklu li der fuq il-National Geographic fl-1940. Hija tatna toma qasira tal-istorja wara dan il-film. Huma fuq tfal, klassi li marru fuq outing bażikament ġo shelter u mbagħad ħadd ma jafx sar minnhom intilfu. Mbagħad jiġi ovvjament fil-preżent naraw il-Pija u Sandro u jmorru f'dan l-istess labirint li marru dawn it-tfal. Fil-film Nif se jkollha l-parti ta' Pija, tifla avventuruża imma li temmen illi ħadd ma jkun iħobba. Pija hija tifla li trabbit waħedha bażikament mat-tija tagħha. Hija tifla indipendenti ħafna u għandha difett wieħed, tibża mid-lam. Jiġifieri fil-fatt għandha parti kbira ħafna fil-film. Ukoll Pija isa determinata ħafna, eżempju iridet tmur fuq avventura u mill-ewwel marret, anke ma titqax qalba malajr. Iltqajna wkoll mal-attur ċkejknin Buħaġar illi magħna wkoll li ddeskriva l-karattru tiegħu fil-film. Il-parti tiegħi f'dan il-film hija vera kula lija. Jiena nerd, ma nilbis xejn sew il-vir ma qabbilhomx il-ħwejjeġ, però ommi taċċettani, tipo ma tgħidli xejn kif nilbes. Jien ukoll innovattiv minn xi ħaġa żgħira naf noħloq xi ħaġa kbira għax Sandro imur l-scouts u minn hemm jitgħallem ħafna survival skills u huwa wkoll defsa jiddefes f'kollox jekk Pija pereżempju ridet tmur fuq avventura rid imur magħha. Għall-ewwel darba f'Malta wkoll qabel il-film ħareġ ktieb li juża l-kunċett ta' augmented reality fejn permezz ta' applikazzjoni tal-mobile it-tfal li jaqraw il-ktieb jistgħu jaraw siltiet mill-film. Esperjenzi uniċi kif irrakkuntat magħna ċkejknin illi ddeskriviet ħasset meta żaret shelter għall-ewwel darba. Kien kisa ħafna shelter u s-saqaf kien kollu jisom ngħidlhom jimponot. L-ilma tiqattar, mbagħad kien hemm dal-scorpion li jien bżajt naqra. Isa hekk kienet kont eċitata ħafna jisni l-ewwel meta tħalt qed ngħid il-aħwa dal-post. U fuq kollox kien semba appell għall-familji kollha. Dan il-film għandhom jarawh għax sabiħ fih ħafna sigriti huwa film ta' avventura li jien vera ħadd gost naħdimha u naħseb ħajjeħdu gost ħafna jarawh.